Il-ħtieġa ta' disċiplina u ta' infurzar kienu l-messaġġi ewlenin fl-ewwel jum tal-istaġun tal-kaċċa, staġun b'aktar limitazzjonijiet bilan li jkun assigurat li l-kaċċa f'pajjiżna tibqa' sostenibbli. L-istaġun jagħlaq fl-aħħar ta' Jannar għalkemm il-kaċċa fuq il-gamima tieqaf fit-30 ta' Settembru. Ma tista' ssir ebda kaċċa bejn il-15 ta' Settembru u s-7 ta' Ottubru wara s-7 ta' filgħaxija. Fid-dawl ta' dan kellimna s-segretarju parlamentari għad-drittijiet tal-annimali Rodrigo Galdes li wassal l-appell tiegħu. Għaldaqstant nappella wkoll mhux biss il-kaċċaturi biex wara dawn is-snin kollha fejn Malta mhux biss tat differenza fil-mod kif jiġu maniġġjat l-istaġun tal-kaċċa u l-insipu sa' tip sostanzjali mhux biss biex diventa nfurzat imma wkoll anke l-imiġġ tal-pajjiż dak m'għandux x'qasam mal-kaċċa. Ċertament inkomplu din situazzjoni fejn anke fis-snin li għaddewna radikalment mhux biss it-taħid ta' għasafar b'mod illegali, imma wkoll jidher ukoll dan is-saġun li jista' jkun anke sostenibbli fil-mod kif jiġi pratikat. Il-kaċċaturi għandhom idmir li jirrispettaw il-liġijiet u r-regolamenti tal-kaċċa u f'każ ta' abbuż jirrapportaw lill-awtoritajiet fuq in-numru 119. Ma naqasx l-appell ta' Lino Farrugia mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti. Kollawhom biex jgħodu attenti minn provokazzjonijiet ta' daw l-qdiet u soċjetajiet li lan aħħar dagħhom huwa dejjem li jgħidu l-kaċċa u l-insib tradizzjonali tagħna. Ġifieri jridu jgħodu wkoll attenti l-kaċċaturi n-Nassaba minn ċertu movimenti li qegħdin jaraw kif jagħmlu biex jifirdu l-għaqda li dejjem kien hemm tal-kaċċaturi n-Nassaba f'dan l-FKNK. Minnaħa tagħha l-Bird Life sostniet li l-Gvern u l-Pulizija huma mħeġġa jpoġġu l-infurzar tal-liġijiet ambjentali bħala priorità tul ix-xhur li ġejjin. Mark Sultana mill-Bird Life għalilna li l-liġijiet ta' Malta jippermettu l-qtil ta' 40 speċi ta' għasafar tul il-ħames xhur tal-ħarifa, 12 minnhom minn fuq il-baħar ukoll. U esprima sodisfazzjon għal progress li sar fl-aħħar snin u għal Bird Life Malta tħares il-qudiem lejn aktar kollaborazzjoni. Irrid nammettil li fl-aħħar snin rajna progress tajjeb u naħseb li qed inkomplu naħdmu flimkien kemm mal-WBRU, kemm mal-ALE. U naturalment anke mal-qdiet tal-kaċċaturi jiena konvint li pajjiżna jibda jara iktar progress.